Nofru dan il-Rosario skont l-intenzjoni kollha tal-Madonna għal-konverżjoni u l-paċi fid-dinja u għal-morda kollha. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Spiritu Santu, Amen. Alla tana, smattartana, hlesejna u jafmana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issaw dejjem, jibqal dejjem, ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, orina l-inti omna, għalik jismattartana. Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Poġġenna l-erwih kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Fl-ewwel misseru tad-tbatija, naħsbu f'meta Sidna Ġesu Kristu talab fil-ġnien taż-żebbuġ u għereq l-għaraq tad-demm. Ġesu ġie ħdejn id-dixxipli u kienu reqdin u qal lil Pietru: "Ma flaħtux tisru siegħa waħda miegħi? Isru u jtolbu biex ma titlux fit-tiġrib. L-ispirtu mħeġġeġ, imma l-ġisem dajjeb." Reġgħet biegħed ftit ftit minnhom u talab hekk: "Missier, jekk jista' jkun biegħed minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int ikun magħmul." Ejja Spiritu Qaddis, sejja permess tal-interġezzjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija l-Arusa l-Maħbuba tiegħek. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Missierna li inti fis-smewit qaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int fis-semgħi ta' fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismattart tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek.
Fittini misteriu tadbatija naħsbu f'meta sidna Ġesu Kristu ġi marbut ma' kolonna u flagellat. Għalilhom Pilatu, imma x'din jagħmel dan il-bniedem? Aktar bdew jgħidu u jgħidu, ħaj issallab. Meta Pietru ra, meta Pilatu ra li kien kollu għal xejn u aktar kienet qed tikber ilha, ħal ilma, ħasel idejh quddiem il-poplu u qal: Bl-aħtija f'dan id-demm, araw intom. Imbagħad tlaqilhom lil Barabba u l-Ġesu taħulhom biex isawtuh, imbagħad isalbuh. Ejja Spiritu Qudiss, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-Qalb Immakulatu ta' Marija, l-Arusa maħbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Mitsirna l-inti fis-semgħi titqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jigdha fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Ben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tielet misteru tad-batija. Naħsbu f'meta l-insidna Ġesu Kristu nkurunawh bix xewk. Imbagħad ħadu s-suldati tal-gvernatur li Ġesu fil-pretorju, quddiem ġemgħa kbira ta' nies. Neżawh u libsuh mantell aħmar, għamlu kuruna ta' xewk u qidwilu fuq rasu, u tawh qasba f'idu l-leminija. Warkubtehom quddiemu bdew jiddieħu bih u jgħidulu: Slim għalik, Sultan tal-lut. Ejja Spiritu Qudiss, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-Qalb Immakulata ta' Marija, l-Arusa l-Maħbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
missirna li jinti fis-smewit jitqaddas ismek, tiġi saltnate u jkun l-itritin kif is-sema ekda fl-art. Isni malik Marija, bil-grazzja int mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek l-frott ta' ġiftijek Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja int mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek l-frott ta' ġiftijek Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja int mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja int mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja int mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja int mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja int mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja int mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja int mimlija u l-mulej miegħek, u mberk inti fost lin-nisa berek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bridem bħalna. O Ġesu tijie, għafrinna d-nubitna, ħarisna minn-nar tal-infern, purġenna l-erwih kolla, specialment dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tijie. Fir-raba misteru ta' tbatija naħsbu f'meta sina Ġesu Kristu ġar is-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Huma sejrin bih lejn il-Golgota, għaddu l-wieħed ġmum minn kirene u għabbew is-salib biex iġorru wara Ġesu. Kienet mixja warah kotra kbira ta' poplu u nisa li kienu jibkuh. Ġesu dar lejhom u qalilhom: nisa ta' Ġerusalem, la tibkux lili, imma ibku lilkom u lillulidkom. Għax jekk ġara dan lill-lewda l-ħadra, x'isir min-nixfa? Ejja Spiritu Qaddis, ejja permess tal-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija, la russa l-maħbuba tiegħek. Ave, ave, ave Marija, ave, ave, ave Marija. Missirna li inti fis-smewwit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek li tkun nitritin kif is-sema hekk da fl-art. Isni malik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierk inti fost lin-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierk inti fost lin-nisa imbierek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Isni malik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott tal-ġifdijak, Ġesu. Salam alik Marija, di grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott tal-ġifdijak, Ġesu. Salam alik Marija, di grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott tal-ġifdijak, Ġesu. Salam alik Marija, bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott tal-ġifdijak, Ġesu. Salam alik Marija, bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott tal-ġifdijak, Ġesu. Salam alik Marija, bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott tal-ġifdijak, Ġesu. Salam alik Marija, bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott tal-ġifdijak, Ġesu. Salam alik Marija, bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek. Imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott tal-ġifdijak, Ġesu. Gloria al Missieru lill-Ibn u lill-Spirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima Urina l-inti jomna għalik jisma tal-ktana, Ġesu twilet għalina rritikum b'nidem bħanna, o Ġesu tijaj għaffirna d-nubietna ħarisna minn-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kolla specialment dawk li għandhom bżonn taħnina tijaj. Bil-ħames misteru ta' tbatija naħsbu, meta sidna Ġesu Kristu ġie mislub fuq is-salib u wara tliet sigħat ta' agonija miet. Mas-sitt sija waqgħet dalma fuq l-art kollha sad-disa' sija. Madwar id-disa' sija Ġesu għajjad bleħen qawwi u qal: Alla tiegħi, Alla tiegħi, għala tlaqtni. Wieħed minnhom qabad sponża mimlija bil-ħal, daħħalha f'qasba u taħ jixrob. Imbagħad Ġesu reġa' għajjad bleħen qawwi u rat ruħu. Ejja Spirtu Qaddis, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-qalb immakolata ta' Marija, la rusa maħbuba tiegħek. Ave, Ave, Ave Marija, Ave, Ave, Ave Marija. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, u li tritint kif fis-sema jek tafna. Salam alik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirg inti fost in-nisa, imbirg il-frott tal-ġufdijak, Ġesu. Salam
Slim alik Maria, bil grazia mimlija il-mulej miek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Slim alik Maria, bil grazia mimlija il-mulej miek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Slim alik Maria, bil grazia mimlija, il-mulej miek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Slim alik Maria, bil grazia mimlija, il-mulej miek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Slim alik Maria, bil grazia mimlija, il-mulej miek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Slim alik Maria, bil grazia mimlija, il-mulej miek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Slim alik Maria, bil grazia mimlija, il-mulej miek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Slim alik Maria, bil grazia mimlija, il-mulej miek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Slim alik Maria, bil grazia mimlija, il-mulej miek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Gloria lill-missieru lill-iben, u lill-Spirtu Santu, if kim il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-fema tal-Papa, nissirna li jinti bismewiti taddes ismek tiġi saltnatek ikon nitritint kif is-semek da fl-art. Slim alik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mija, imberk inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tijak Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben, u lill-Spiritu Santu. Nitolbu għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-slim. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-slim. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-slim. Virgin pura qabel it-twelid. Slim alik Maria bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Virgin pura fit-twelid. Slim alik Maria bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tijak Jesus. Veġnu pura wara t-twelit. Slim għalik Marija b'grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tijak Jesus. Gloria al Missil Divino e allo Spirito Santo. Molei Nino. Cristo Nino. Molei Nino. Cristo Ismano. Cristo il Aitaltano. Missil Eternalla. Iben Alla Livdeiti Dinia. Spirito Addesalla. Trinitam Azzalla Wihet. Imqazza Marija, imqazza Ommalla, imqazza xebba ta' xbejbi, om ta' Kristu, om tal-Knisja, om tal-Grazzja Talla, om liżjed Safja, om liżjed Nadifa, om muxebba, om blateba, om li tistoqla l-imħabba, om tal-Aġeb, om tal-bariri t-tajjeb, om ta' min ħalaqna, om ta' min salvana, xebba kolla għal, xebba li tistoqla kull ima, xebba li tistoqla kull fohrija, xebba kolla seta, xebba kolla ħnina, xebba dejjem marbuta malla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Spirtu Santu, amara ta' kull grazzja, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rabta ġdida, bib ta' s-sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-mitimbin, farax tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarchi, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kolla, sultana mnisla min għall-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rosarju mqaddes, sultana tal-Ewkaristija mqazzra d-dinja kolla, sultana ta' Borg Nadur, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi d-dubit tad-dinja. ħaruf talla li tneħħi d-dubit tad-dinja. ħaruf talla li tneħħi d-dubit tad-dinja. Itlob għalina għaddisom malla biex ikun jisfaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għalla inti li rrit li mitħabbira tal-anġlu li ben tijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għadina nitolbuk lilna li nistqarru għammalla li nkunu mejjuna mit-tal taħħab l-istess Kristu Sidna. Amen. San Michele Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis ta' xitan. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu.